Grazzi tal-li sibtek mill-ġdid u l-lum għanna sibtek ieħor mimli ħafna personatajiet fuq kollox ħalli nilabu magħhom il-logħba verità jew sfida aktar tagħna l-VIP House. Insomma, għandna ħafna affarijiet kurjużi waqt nsibtek u għandna wkoll xi ħaġa sorpriża aktar tard illi ħadkunu tafhom intom it-telespettaturi, però issa nilqa' miegħi llum lil wħud mill-każ tal-ix ħajlabu l-inkwilini u għalhekk nagħtuhom merħba sinjor merħba lil Carlos, għandna lil Robert, lil Anthony, il Mario, lil Karen u kif ukoll lil JJ nagħtuhom merħba. Kif intom? Alright, l-inkwilini. Ħansuru nafu ħafna affarijiet dwarkom. Alright, Mar. Kif inti? Dik id-daħqa. Illum taħt idejja qiegħed. Sew vera, vera. Illum taħt idejja. Ħadd inżel għasel iktar illum. Preparati għall-isfidi? Fata. Għanna jogging qabelek. Dak it-tip. Jien dal-waqt ħansaqsikom min taħsbu bejnietkom illi waqt il-filming tal-inkwilini uħu l-iktar żbalji. Mhux jien. Ora kif fuq għas-silenzju. Għax ħadd ma jħu żbalji. Ħadd ma jħu żbalji, le? Aħna li mill-ewwel. Għajbinu. Bżax aħna għandna l-provi x'ma ftit ħannukom filmat tal-iżbalji u ħanaraw min ħajjieħu l-iktar żbalji u min ħa l-iktar żbalji anke waqt il-filming. Nagħtu merħba lil Ġozma ħanaraw min sejla għandna llum l-ikla tajba. Wafdar tajjeb. Rajn, illum li tajba ħanamela ma l-prezentatriċi tal-Multi Eurovision ta' din is-sena ma' Charlene Merċija u vera ħadd gost għax Nħobba ħafna Charlene, jien vera għandi grazzja magħha. ħafna. Ħansiru nafu ħafna affarijiet hemm kif bdiet fil-karriera tagħha, l-esperjenza tagħha meta saret taf li għandha l-kanċer, kif kienet Charlene qabel il-kanċer u Charlene issa, ovvjament kif ħassitha fil-Multi Eurovision qed tippreżenta u x'ġara insomma minn wara l-kwinti u ħafna affarijiet oħra. Tal-ispettaturi però jistgħu jirbħu ikla llum stess għal tnejn ġewwa l-Aroma Restaurant, itlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek hemmhekk hemm il-logo tal-Aroma Restaurant u għajdulna starter main course u dessert li vera jħobbu u xi ħadd minnkom se jirbaħ illum proprju dak li jkun għażel jista' jkun il-lejla jekk irid. Proset, mela jtlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook u għandna wkoll il-VIP House illum ħaniltaqgħu. Ta' Gaja Kawki tal-kantanta. Għandna intervista koll esklusiva ma' Gaja u ma' l-mamma tagħha Ġewen. U Gaja vera kibret, ġifieri aħna rajni s-sena l-oħra waqt Sibtek imma f'sena impressjonanti. Tfajla letteralment. Kull darba li narek ngħidilha tikber u tisbieħ. Ejfa. Mario kiber ukoll. Mario kiber. Fil-fatt nixtieq nirringrazzja minn hawnhekk il-Paul Target li għamlilna s-sett għaliex Paul Target ħaseb biex daw jitilgħu pereżempju dara minnhom kelli Stefani Spiteri u lejniju l-podium, però li jinżel ma ħasibx. Imma niżel Le, ara x'differenza. Għalih eżatti għadda ġifieri biex naqbdu miegħu ta'. Eżatt, komdu jgħad. Dik laqwa, le, posta li dak mejtu meġi. Grazzi Ġozma, tawni aktar tard. Mela, ħalli nidi mala il-kompetizzjoni fuq il-paġna Sibtek fuq Facebook ta' Bata, itlu issa u sibu hemmhekk ir-ritratti ta' żraben u għażlu iż-żarbun li libes jien illum. Araw naqra xi ħadd minnkom serbaħ żarbun għall-għażla tiegħu grazzi lil Bata. Nfakkarkom li rebbieħa inħabbruhom mbagħad fl-ewwel Sibt issa li jmiss ta' April. Tax-xahar ta' Marzu ħabbruhom fl-ewwel Sibt ta' April. Mela, qabdu l-pinna ħalli tiffirmaw il-kuntratt u tlaqna flimkien bil-kuntratt. Jiena u taħt nifirma ċetta dak kollu li ser isir fuqi u solidament imwijat li se ngħid il-verità kollha u xejn inqas Verità hemm huma aħna nkunu magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra fejn tibda l-logħba tagħna verità jew sfida mal-inkwilini bqgħu magħna. Lura magħna, infakarkom ukoll komplu tlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook kif tgħaddu l-messaġġi tagħkom lill-inkwilini, però apparti minn ukoll hemm kompetizzjoni oħra dik ta' Karpiża. Itlu issa u għamlu like fuq ir-ritratt tal-bagalja ta' Karpiża u tista' tkun tagħkom ukoll f'dan ix-xahar. Dik il-bagalja ħadd tkun tagħkom grazzi lil Karpiża u kif ukoll infakarkom ir-rebbieħa nħabbruhom fl-ewwel Sibt ta' April fuq Sibtek. Mela ħanibdew il-logħba tagħna verità jew sfida, ħanibda minn Carlos. U infakkarkom dejjem issa drajtuna l-ewwel persuna li se tiġi bil-fors ser ikollha jew ikollu jagħmel sfida x'dik il-logħba tagħna mbagħad aktar ma nimxu jkollkom l-opportunità li tażlu bejn verità jew sfida. Ħanaraw min se jażlu bin-naħa ta' fuq fid-direzzjoni għall-ewwel sfida. Kemm nieħu gost il-party. Wisq! Għax imur iċ-ċajt kollu waraw. Kulħadd serju.
Daħaqatoni. U l-ewwel sfida se jikolla jew jiblaħħa Mario! Askallu dobru li għakoni għana. Da minn kien ġazmar li? Le, naħata fuq. Għax ma Naħata fuq. Mela, ħanaqraw l-ewwel sfida l-Mario xini? Fidejk, Carlos. Fidejk. Good luck, Mario. Tinsawx li fadal ta'kom għaw, ġifiri. Muxek. Jien ħanis jihbini. Ta' kulħadd miss. Trid toħroġ barra l-istudio, id-dur 7 ġirjiet mal-blok, u mbagħad tagħmel 50 push-up u 70 set-up. Tajib, nitaqgħu wara l-programm. Vera, trid timita lill-aktar preżentatur jew preżentatriċi Malti li jogħġbok jew li jdejqek. Faċli, faċli. Faċli. Ilmi. Ilmi, titnimin tal-ilek? Xibta kħata, l-dejqek imma? Le, ma dejjanix, dejjani għara. Għalfej li tażlu dejjem, darba ġiet il-lember, għazġi li wkoll. Għaxin u. Alright. Fidejk, għandek minuta mela. Maġġa kja trajn uħroċ. Tlaqna. Merħba dan huwa l-programm Sibtek, programm fej fih sibt lilek, inti li qiegħed hemmhekk magħna fid-dar tiekol għal qalbek u nispera li maħnu li minix inwaħħallek li kelb dak kollu li qiegħed ngħidlek hawnhekk. Għandi żarbun vera faqa, sombat nirringrazzjaw l-sponsor iktar tard, iċ-ċintorin ta' didda wkoll iż-żib li għandi huwa ġentilment miġjub lilna minn Toronto, sombat ninkellmu u ngħaddu wkoll għal mistiedna li għandna magħna llum. Fej, fil-program tagħna, vera, fil-program tagħna llum, fej ħajjajni nara ġozmar ukoll fija dil-biċċa xogħol għandna diversi kompetizzjonijiet għalikom telespettaturi. Dej għandna lil Ryan hawnhekk, dabba magħruf ukoll bħala Ryan ta' Sibtek, għalfej jismu Sibtek il-programm. Tiftix biħadi, ejja, postot. Għax sibt lilek l-ewwel wieħed. Għand il-kitchen. All right, mela, ħalkoplu għaddejn tasbu li war tajjeb, ma sax nikkommenta jien. Tajjeb, ejja. Ismani, maħlistix, sekund terġa' tiġi. Jien nieħu pieċi. Ryan, jiena ara, inti kont sports ħafna tajjeb, ħankun sports ukoll, nieħu pjaċira u hekk. Ħalli koplu għaddejn ħamorru fuq Robert u ħanaraw issa min se jażlu mid-direzzjoni tagħna, tlaqna. Għandkom ċans issa li tażlu. Fil-platt tagħkom jekk hux verità jew sfida. Inta lissa qod hemmhekk. JJ, x'nażlu? Verità jew sfida? Sfida, ma niddex. Ejja mela sfida, ejja mela Robert. X'inhi l-isfida tiegħu? ħanara ħielek. Ara bil-mod, Robert? Bil-mod. Għaxu ma tinsibek wara program. Mela, għalik għandi xkupa. U maħħat it-tisfen it-tango blaqwa mod possibli. Ġi l-isfin tango. Fuma, għamil 16 sena, nistraġi vidik xaħġa faċli. Da, zgur. Għax inti kont tisfen, niftakrek. Ġviri, mal-xkupa. Nisfen hija. Ġi l-isfin timma jew l-ewwel darba. Ejwa nisfen, u qoddim il-mera, u kullu kien nisfen jinu. Tajjeb, mela Anka jgħed nisfen? Għana ħanġibu l-ek xkupa unek, kara. Kemmi ħelwa. Bla forma ta' xejd, l-xkupa. Ħanħalli n-nofs fidejk. Applaw, sinjuri. Il-tango ma nafx kif tittamilek mux għal-fuq jew għal-isfel. Fidejk, tajjeb. Mużika ħajba, Ej, mela. Serjetà miegħu, Ma jispara sa. Kif għal-art u kol għal-ftit ara. Bravo, proset! Tajjeb. Sorry.
Prova ma ġejt il-ħadd. Alla ħares kienet mara, dik li xkupa amba. Għax kiku. Kultant beda jispar. L-iktar moment jew imbarazzanti jekk li ġralkom waqt li kontu tifilmjaw l-inkwilini. Ton. Naf li għandkom ħafna, ma malaj. Il-momenti għajna għad-dak, peress li konat nifilmjaw ħafna fis-sajf, tħoss tisħana. Bita jwaħlinna l-majk u dejjem meta jiġbet jaqlalek is-suf. Għax kienu waħlu bit-tejp. Għax kienu waħlu bit-tejp. Għattistan, għaxlu, memx tamlu, għaxxalt lajnek. Letteralment lajn. Lajn dritta, bat il-mark no għamilt lajn, għattissa provajt naqatej, battara tajja biex xol. U mort għattu tista timmajkjani, no problem. Min dażaw postijiet għamilu li fej ma għaxxalx. U xorta bajt. U spiċet peċin naħal oħra. Robert? L-iktar waħda li kienet imbarazzanti għalija, kontet nifilmja il-xeni ta' Jenny li besta mara u kontet nifilmja f'lokanda partikolari u ridna morru minn post tal-liħor u biex ma nitlifx ħin rid nibqa' li besta mara. Ovvjament ġewwa li bil-karozza insomma biex ma ntawwax u ridna morru mill-Melliħa għal Rabat. U biex ma nitlifx ħin bqajt li besta mara x'int dħalt fil-lif tal-lukanda biex ninżel isfel. Insib ħafna nies turisti kulħadd baqa' ħares lejjek, kont mingħajr parrokka, bl-imsielet, bil-make-up, li besta mara u bħal speċi stħajt. U għaddejt minn qudiem ir-reception u r-reception sbaw sejrin hekk, bdejdu dan. Għala x'kellek tagħmel l-inkwilini, eh? Plus sekk għattilhom isma' tilhom qegħdin niffilmjaw ta' unsertaw il-receptionist kienu barrani ma femuni xorta ġifier. Carlos? Jiena iktar minn moment barazzanti, iktar nuqqas taħsieb, ifhimni. Ġrat iktar minn darbtej. Milux kellna l-festa ta' San Pawla ħna, kont jgħat ma' sħabi, kellna l-ikla ta' qabel il-festa, xi daqsxejn fimni imbit u hekk. U tirċivi telefonata, int fejn qiegħed. Fejn qiegħed xiex, taf li suppost filming int. Le ta' ummerihom. Le ta' mhux illum, qed nirrealizza li vera, jkolli nitlaq minn fejn inkun u mur nifilmi. U mort. U jkolli mmur. Ma tara ta' professjonali li u mar xorta waħda. Ħanħu l-opportunità ma nixtiex ninsa kif hawn Carlos f'dejja inselli għall-familja tiegħu kollha b'mod partikolari għall-mami tiegħu Rita. Inti għabew sa minn hawnhekk inħobba ħafna għaliex jiena trabbejt ħafna magħhom. Mario, inti kollok ħafna minnhom daw. Mill-moment, imma ara, tant jiġru li affarijiet jiena, qasabni nqishom bħala imbarazzanti. Pereżempju, ara, nirranġa xari li fadal insomma minnu qabel id-dar, nkun id-dar ġifieri nirranġaw. U mhux ninsa xi jkolli fuqi, pereżempju jew ikolli xi ponytail jew xi parrokka kollha sbija mid-dar, f'dan fl-inkwilini nkun xar iġġel jatlura u binoklu wieħed ġej. U toħroġ xi? Żgur, mmur nagħti il-petrol karozza, daqqa mmur nixtri xi ħaġa. Naħseb in-nies drawk is-samma, Ejwa. Keri, l-unika mara, kif qed tħossok l-unika mara, Fem, filming is-soltu ħafna rġiel u xi tfal ukoll, ġifieri m'hemmx li għandi ħafna filming man-nisa jiena, ma ddejjax. Ma tiddejjax. Għażin kulħadd orrajt u vera qalbi. U l-iktar moment li tibqa' tiftakarek? Fem, m'għandix imbarazzanti daqshekk. Waħda bħal ta' Carlos darba ma kelli xejn wara l-ofsinhar, kont wasalt mix-xogħol vera relax, intfajt fis-soddet orrajt ħanorqod illum hekk u l-istess nirċevi telefonata li suppost kont qiegħda ħaltarxin u tlaqt niġri ġifieri, ma imbarazzanti għasax ma nistax niftakar. Li wkoll. Minn għalija ma kellix filming. Ma tagħmlux imma kalendaru, kollox jagħmlu Ejwa. Ma kellna żball fl-iskeda. Intom ma tiktbux Żgur, mela. Niktab fid-dajja ma ġieli ninsa. Imma le, kellna skeda, li bagħtu l-iskeda mod u kellna skeda mod ieħor, jew jom bidel xi ħaġa. Inti tgħidli xorta fik imwaħħa, ġifieri mhux il-produzzjoni. JJ? Maħna bħala inkwilini dejjem xi farsa ma tonqos dik dejjem. Però naħseb waħda partikolari li niftakar kienet sempliċement qegħdin nifilmjaw ġo bar. Ġu wieħed bil-karattri tagħna li huwa Taljan u dejjem bil-pistoli fil-but u kulħadd bil-twerwer. L-Aziz Ħija li huwa Roger li għaffaċċata tiegħi. Ftehmu u Jimmy biex speċi ta' jagħmlu żomma dix-xena li jiena midħlu f'Basla bil-Malti. U mbagħad insir naf li dawa serial killer. Jien ma nafux ġifieri minn xejda. U sempliċement kelli xena jien qiegħed nixrobu nitried f'daqqa waħda jtinħassas u naqgħa art. Indimejt hemm dak in-nar suppost kien hemm Carlos warajja u tfajna l-cushions u l-ewwel darba li għamilniha all right. Sibt il-cushions kienu kif normali. Tieni darba. Tamlu aktar minn darba mhux hekk? Ovvjament, it-tieni darba mlejt rasi li ħajkun hemm Carlos warajja, ovvjament il-cushions kienu jinfetħu u jiena kif fuq għajt għax ovvjament la inti taħħasħas ħadd inżel
mill-ewwel. U f'daqqa waħda il-kuxins infetħu li beraħ. U spiċċajt ċat mal-art. Ġibolla. U bad jaqbes lażis siħbi Leslie Presley u jgħidlu għara, u għassinku George. U dik kienet forxa ġifiri waħda minnu. Mela, ħalli issa tivvutaw għall-iktar moment imbarazzanti li ma jagħmilx sens. Minn sħabkom kollha jduli. Kulħadd ħajvota l-persuna, tlaqna. X'kienet eżatt? Ikdbu fuq il-whiteboard isem ta' xi ħadd li ma jagħmilx sens jew li ma ġobkomx, li qas li ġobkom. Minn daw kollha li semmejtu, li smajtu. Dan istama mis-social ġamal kien. Mela. Għaxin għanżom għal-Juventus, għandhom iktub mija. Aħna tlieta Juventina. Juventina. All right. L-Inquilini Juventini. Mux ħan iġġildu, mela. Smajna li mill-iktar wet ma' Ejja, ħaffu, ikdbu persuna Iktar waħda li smajt minna li ma importanti, tikbux għallikom infuskom. Mela, ħanibdew. Mela, ħanibdew minn Carlos. Carlos jgħidilna zommu għajk il-fuq. Kerin. Robert Kerin u koll. Tony għalinna Mario. Mario għalinna Kerin. Kerin għaltinna Mario. Ktibt Kerin l-ewwel. U JJ għalinna Robert. Mela, għawnek bitlieta. Kelli nażel isem. Fil-fatt, Kerin, tijak liktar u għed imbarazzanti li ma jgħamilx sens. Proset, erbaħ dal-onur, waqt sibtek. Il-fatt erbaħ foodpack grazzi l-James Caterers. All right, grazzi ħafna l-sponsor tagħna. Grazzi James Caterers. Bis-saħħa li ma tagħmilx sens, irbaħt il-foodpack ukoll. Għalek il-program tijak dajjem. Għalli nżellaqaw misfel. Mela, bil-mod. Għalli nabu l-loba tal-abbona trattorja del nonno, asmu l-menus, għalli ntikom ingredient, all right, u tidu s-sibu żewġ platti illi fihom l-ingredient li ħantikom jiena, all right, u tiktbuhom fuq il-whiteboard. Importanti li dawk iż-żewġ platti jaqblu ma' tiegħi. Tal-li ma ħajaqblu ma' tiegħi se tirbħu wkoll rigal minn għand l-abbona trattorja del nonno. Jitlaq il-ħin issa, teqgħet il-minuta u l-ingredient huwa rucola. Fitxu l-platti li fihom ir-rucola u iktbuhom fuq il-whiteboard, ok? Sibu żewġ platti li fihom l-ingredient sal-lum li huwa rucola u iktbuhom fuq il-whiteboard u mbagħad dawk iż-żewġ platti li jaqblu ma' tiegħi tirbħu wkoll rigal. Grazzi l-abbona trattorja del nonno. Għandkom minuta ċans li għaddejja bħalissa u fadal bħalissa 39 sekonda fil-preċis. Il-ħin għaddej, għandna l-Kerin għaddejja. Carlos beda jikteb, l-oħrajn kulħadd jiċċassa. Għandna l-Mario wkoll qed jikteb u anke wkoll lil Robert. Għodu attenti għax hawnhekk mhux bħal meta tikkopja u taf tiġik tajba, taf tiġik ħażina. Fadalkom 20 sekonda issa. Sibu żewġ platti irridu jaqblu ma' tiegħi. Nista' ngħidilkom illi b'kollox hemm il-fuq minn 8 platti fil-menju li fihom ir-rukola, però tridu tfittxu tqalbu tibdew mill-bidu sa tmiem. L-aħħar 3 sekondi, 1-0 jitilqu propju issa. Ħanibda minn Anthony, dawwar x'għamilt u għajdhom li qrahom li użommhom hekk. Pizza u pasta. Imma x'isimhom? Kemm intħelu? Kemm intħelu? Pizza u pasta, ma titgħidli l-isem ta' Pizza rucole? U pasta rucole. Għadhom ifittxu. Barra. Jima sibċej, vojta, ma stajċ insibhom. Barra wkoll, Carlos. Mozzarella di bufala. Zomma hekk. U pizza rucola. Zomma hekk. Fejja pizza rucola. Inti dawwar. Wieħed mozzarella di bufala. Mozzarella bufala salad, house pizza di nonno la calzone. Mela, tittażel 2 minnhom bil-fors. House pizza di nonno la calzone. Mela, inti għażilt ħassara l-oħra mela x'għażilt li mozzarella bufala. Le, house pizza di nonno u la calzone. U la calzone, all right? Sejna mozzarella di bufala u la calzone gozzitana, ma ħax tibta gozzitana. Mela, fil-fatt erġa' dawwara ħalli naraw tiegħek, erġa' raħom li. House pizza di nonno la calzone gozzitana. Fil-fatt kienu house pizza di nonno la calzone gozzitana. U rebħet propju Kerin, l-unika mara għamlitilhom għalik għandna rigal. Minna ġabora, trattorja del nonno, diġà ħadet li kħat matuħu li kien. Naqra kemm nirrispettaw. Issa għandek ukoll voucher għat trattorja del nonno. Proset, mela, ħana ħammorru għal ftit reklami, ħaniġu lura, għandna sorpriża nofsit ieħor, għandna wkoll filmat
ma ħelsuwix ta' daw, fil-mat ta' xieġu wara l-kwinti tal-inkwilini, ħanaraw ukoll ħafna affarijiet, dan kollu minnaw u ftit sekondi oħra tinsewx, ħankunu ma'kom darwaqt power. Għedin ma l-inkwilini u għanna issa l-Carlos ħdejja li ħanilabu l-loba tal-Pizza Petrus, għettara kemmu ma daw? X'nara nara raj. Alright, basta mux għettara, il-ħin jitla issa għanna minuta u tittaqta l-ingredient li għanna aħna l-lum, alright? Titmaħħi li jien? Mela, ek mux għettara kif tittaqta? Ejja. Għara ġi, ella, għajd l-ingredient li sibna aħna. Għamil dajba. Mozzarella ovvjament. Sewa, Tadam. sewa, Aġina. eħe, Kappar. eħe, Għaw it-tomata t-salzet, ma nafxek. titbit ċoħra. Di beja. Zebbuġ. Zebbuċ, proset, dak l-ingredient, mawx għalik, alright. Mela, dak l-ingredient, proset erbaħt. Mela, għazil il-pizza tijak, Maltija, Margherita, Capricciosa, 4 stagioni, pepe e peperoni għal pollo, xi trid. Jira dejjem immur fuq il-klassika Capricciosa. Capricciosa tijak, isma ħantik bitċoħra. Sekonda, ħantik bitċoħra. Ħantik bitċa pizzoħrija. Serita? U mela, huwa jissa laqjataw. Tajba. Vera tajba, waħda biex erbaħt. Ejja. Mux jinta dak. Tuħan iżgur. Għana minna. Mela, ħadda kunu. Għaj maħed. Għana minna, dawnu ma tfal illi kunu fl-inkwilini kif baqaw. Bella jtilu sew, Mela, ejjew law, ejjew law. Ejja, sibtkom. Ejjew law, fuq sibtek tista ma ssibhomx. Ejjew dejja. Għaliex daw it-tfal, żgur minn isegwi l-inkwilini tarawhom illi dejjem jitolbu il-flus. U dejjem, ejjew ħerawkom sew. U dejjem. Ma ġibx flus miħaja? U dejjem igerfxu kwipru barka ma natfall ħelwi. Kif tmorru fil-filmi? Filmni tajjeb ħafna ta' u l-iktar un-bat nitqux id-daħqa, kien Carlos id-daħqaqna. Carlos id-daħqaqkom? Il-lallu ħafna. Min juhu l-iktar zballi ma fil-filmi, għajdi? Nakseb l-iktar li juhu zballi Jimmy. Proset! Dawnu ma tfalla l-ek li ġewa xajdu l-verita. U l-iktar wieħed jek li taqbizlu, min? Asna. Ma neħilx. Carlos taqbizlu, U l-iktar wieħed li daħħaqkom jek min li daħħaqkom. Jaden. Għalix? Għaxu għati daħħaq. U xie għatedilkom per eżempju? U tamela ta' buffu. U taħdieħ. U kont u d-daħ, u intom? Ma kif tmur maħħom kalla id-li wahda? Le, bravi ħafna, Iva, ħafna bravi. Dejjem tolbon il-flus u dak li kwatim qareb imme. X'tamlu bjom imma l-flus allura? Suppost inkwilini biss għal-filmi, ma dak jiprovaj nassijom li. Toħodhom id-dar il-flus. Filmni niprofa ta' ma. Dak imma diktar. Fik il-ħol. Għal-bidu ħadha drawa. Niprofa ġieli u ma s-sadajem jaqbadni. U kemm ittiju flus? 50 euro kull darba. Tiġikom tajba ta' kull filmi. 50 euro. Sissa diġa tellaw xie 2000 euro naħseb bejniet. Keep it up, Ħadu għadrawa, nissa mux il-Carlos bis titolbu. Il-kulħat. Proset, jina nirringrazzjaw ħafna flus kbir daw it-tfalli kienu maħna. U proset kbira għalix vera tuna gostu kol. Grazzi ħafna, grazzi li kontu maħna. Mela nitlob il-Carlos juhu postu. Ettara kont ċismu. Xint emmajt l il-pizza. Tajda bis-serjeta. Najjib, sebtutoni. U bibat għallitoni. Mela, ħalli nkomplu bl-aħħar veritew. Sfida d-darba imissu. Mela, l-aħħar li kien Toni, u xek, darba imissu Mario, ħalli naraw il-minsjaza d-direttur tagħna biex tieħu l-verità jew sfida. Toni missu? Le, Toni. Jiena kont l-aħħar. Sorry, mela Toni. Ok, sorry, lapsus. Toni, ħanaraw minn se jagħti l-verità jew sfida. Tlaqna. Għax Mario nara quddiem jekk. Ejwa, kollu X'effett jagħmel u eġi tagħmel. Kbira, anke tisma' il-mużika aktar u aktar. Mela.
Karen. Ġit Karen? Karen x'se tagħżel? Verità. Karen? Sfida. Le, li trid. Verità, verità. Għażilhom it-tnejn. Le, mhux verità. Le, li trid. Verità. Verità jew sfida waħda minnhom. Le, le, Se verità. tagħżel verità? Ok, mela Karen ħa tagħżel verità. Aħna ħaniqfu hawnhekk. Ħalli naqraw il-verità tagħha propju x'inniġu lura mal-kumplament tat-tim tal-inkwilini. Ħanaddu issa l-messaġġ promozzjonali wara għandna l-moda forsi jilħaq jibdilha u tażel sfida. Hawn. Ok, wasalna hekk Karen se tagħżel sfida jew verità? Sfida. Bis-serjetà? Għaxa għalu li boring verità, u jiena minix boring u. Le, verità naf kollek iktar ibsa minn sfida fil-verità. All right. Se tagħżel? Sfida, sfida. Sfida l-Karen, tu applaus, proset, mela. Ent njara l-sfida tagħha? Mela, ir-regali li rbaħt kollha tijhom il-Toni. Għandek minuta ċans biex tbiddel l-istil tax-xar ta' xi ħadd mill-grupp. Oh, tara l-sfida kif ġitek! Favorik ukoll. Jum bla xar jiem. Di l-unika mara u kollox favorija ġi għallum, mela. Ta' min ħatażel, jien minix mill-grupp, jiena nippreżenta ma nixnaqsam. Le, għażel, ejja malaj, Karen. Ta' Carlos, għaxu għandu l-iktar xar? Oh, Carlos. La għaxal darba fħajt jagħmel ftit ġel. Ejja, ejja. Taċċetta? Taċċetta, ma? Taċċetta? Naċċettu. Jew. Jon kella nipreferi nara l-Mario daqxej bistil jenna. Mela, ejja, ħalli tifutaw bejn iskom malaj. Carlos, inti tajt, inti tajt. Jina l-Mario najt. Inti tajt? Asfada li xar. Mario, mela Mario, ok, Mario. Mario. ċerpe puba, kif naċċetta daw il-ħbib fħajti jena. Bibu għedewa, da program liħor, ejja, poġġi. Mela, il-muta jitla, issa għandek il-prodotti kolla sa tużom kolla jettri. What fun? Tista tilbes il-farda li u kella libsu l-farda l-lilu. Għad kisser kol ma mux ħana f'daras li għari. Ejja, għadda minuta. Dit bezzani, somma xwaqt, di xini. Dit ta' dejka u xabeba di. Mela, għawnek għanna l-ke. Ridillu il-stil ta' xaru. Abigail tortijak dak. Oh, biwa. Għax ma lissa moda l-fer. Ux bela. Tkelli waqt li għattabel ta' parsi minn ta' programmi. Għalissa, għetna mill-moda l-fe, għallura importanti. U anka naqanok li u dim, jina joġobni naqanok li u dim. Fil-fat ħana millu naqa volume, nejdlu jina naqa volume u dim ara. Issa, il-brush tat il-volume, Ryan, ma nafx konx taf. Il-brush. Il-brush ta' il-volume, Ryan. Please, dan huwa għalek karada. Ejwa, tista' kibis nifardan. Majo, please. Min ikun il-klient ma joqgħodx jitkellem jekk jogħġbok Majo. Mela, u fl-axħar mux tilqas malaj, għax titlaqas prej u ġvera għal. Skada l-ħin! Proset! Mela, xidrilkom mill-isti. Taf li ġabitek mux ħazin. Mux vera. Ija, għamiltek dak il-naqanok lu. Et fakkarni isu f'dawn li jimitaw l-Elvis, u. Għanara, feħna. Għala nara, għala emmek, għala, tara. Mela, proset il-Karen l-stilista ta' xar ta' għana l-lum u l-modella li kena. Mela, għanat il-linja l-Dr. Frank, moħkom attenti ħaxħaj, Dr. Frank, għax ħansaqsi mistoqsija lilkom. Fidek, Dr. Frank. Nsellim lek Ryan, grazzi tal-li rġajt stedintni. L-lum għan nitkellmu fuq is-suġġett tal-liposuction. Metodi differenti, jista' jintuża bil-laser, jista' tuża l-ultrasound u tista' tuża l-liposuction tradizzjonali. Meta għandha ssir din il-proċedura? Ovvjament din mhijiex proċedura biex inti tonqos, imma hija proċedura li inti tuża meta għamilt id-dieta u l-exercise u baqalek areas ta' xaħam fejn qed idejquk. Per eżempju l-hips, jew xi ftit fiż-żaq, jew il-flanks, areas li ħafna drabi bid-dieta u l-exercise ma jinnexxilekx, speċjalment fuq il-hips jew il-flanks. Hemmhekk huwa posta fejn inti ħatuża biex tagħmel shaping tal-ġisem.
il-Vaser Lipo speċjalment tista' tinżuża wkoll biex tagħmel shaping tipo ta' six-pack sew fil-mara u sew fir-raġel, imma huma proċeduri li jsiru mhux f'nies li huma ħoxnin ħafna, imma dawk li qed jagħmlu d-dieta u l-exercise kapaċi jżommuha, imbagħad issir il-proċedura biex ikun hemm aktar shaping f'min ovvjament jixtieq li x-shape tiegħu tkun aħjar. X'inhuma s-side effects? Ovvjament, jekk il-proċedura ssir taħt anestezija lokali, hemm inqas komplikazzjonijiet għax qed tevita l-loppju ġenerali. Jekk tagħmilha taħt l-loppju ġenerali, ikun hemm il-riski mhumiex kbar għax illum isiru ħafna operazzjonijiet taħt il-loppju ġenerali u ma jiġri xejn. U mbagħad hemm il-riski normali ta' dbenġil, tikka nefħa, ftit uġieħ wara li tagħmilha li ħafna drabi wara ġimgħatejn jitlaq kollox. Imma l-iktar importanti li dawn idu kombinati ma' dieta, pjan ta' dieta u eżerċizzju mhux tagħmilha u tgħidu hija issa ġejt sew ma nagħtix każ, għax ovvjament ix-xaħam jerġa' jiġi. Grazzi Rajin. Mela ħansaqsi lil Tony li kien tant attent u l-kummenti ma waqfux hawn. Fuq ix tkellem id-dottore, Ton. Fuq liposuction. Liposuction dika. Le ma fuq il-vej. Vej. Kemm għadu tisalhom daw it-tfal tal-iskola hekk. Smajtiex dik. Tkellem fuq il-vejz. Phaser. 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 Fuq il-phaser. Kollha kontu attenti. Biex neħħi x-xaħam, biex neħħi x-xaħam tagħmel is-six-pack. Vaser xejdula dik ta' Vaser. Six-pack. Vaser. Removal. Vaser la. Light. Liposuction? Light phase. Light phaser. Għajdi li kolla. Laser. Phaser liposuction. Vaser liposuction. Proset, Robert. Proset. Għandek food fe grazzi James Caters, all right? Xekket l-ek. U xak li jek daw. Għandek liposuction phaser u phaser liposuction, mux xorta. Eżat, tajni ulek. Grazzi James Caters u kol ta' regali. Għankomplu fuq Mario. Jena. Ija l-lum Mario. Mela, Mario ħajat il-verità u sfida lil. Naraw. Issa ħejta l-inkwilini. Verità jew sfida, din id-darba jmissu Carlos Farrugia, x'ten għażlu? Mhux sfida u tagħmel xejn mar. X'ħatażel? Sfida. Okej. Malaj. Sfida. Jien naħseb għal Carlos iktar tqila l-verità mill-sfida. Il-laħwa. Għażel persuna mill-udjenza li għandha il-kalzetti ħudomla daħalhom fħalqek. Sorry, il-bisu u l-bisu inti sal-aħħar tal-programm. Mela, tista' tażel xi ħadd mit-tim tiegħek. Bidlu zarbuna bil-kalzetta hija ma lajħax qegħdin tar. Mela lil Robertu għandu zarbun sabiħ nadif pulit tara naħseb. Mela bidlu l-kalzetti ma laj morru hemmhekk ħala tara. Carlos, l-isfida ta' Carlos titla' issa minuta titla' issa jitla' il-ħin. Skużawni, mela. Bisportività qawwija din vera, nispera li ħadd m'għandu xi kalzetta mqattajn. Tiegħi tal-ġomon tat-Tursina. Nifhem x'rajtu. Ma nista' nagħmel riklaw. Għajdlu. Nara, u le, mhux daqshekk. Le. Biżżejjed waħda, għallum biżżejjed waħda qallulkom. Mela, bidlu kalzetta. Le, waħda biżżejjed. Le, ma tnejn tibiddilhom, Robert. All right. Ġifieri waħda biżżejjed, u. Waħda biżżejjed. L-istess sajs, eżatt, tara. Biżdarbu b'kollox, biddel Carlos, ġifieri daħal fiha ta' vera. Proset, applaus il-Carlos, applaus il-Robert. U dommija kemm, ara, ma tantx l-istess sajs, dejjelo. Insomma, ix-shape differenti. Illum moda jekk, darbu darbu mod. Mela, għamilna l-isfida l-oħra, issa li ħanamlu ħalli tiġi ħdejja Tony, ħanilabu l-logħba tal-Kazamija, all right, ejlaw Tony, li ħatamel huwa tittażel persuna minn warajk u tittaqqat il-par. Ok, minn flokok ħekun hemm ġozmar, jiġri tażel ukoll il-ġozmar minn flokok, tajjeb li talbu ġozmar jiġi flok Tony. Mela, għandek minuta ċans, il-muta titlaq issa, ibdażel ejja, ħanaqtu l-par, minn hemmhekk. Lil Carlos. Carlos, ħoroġ il-prodott, ħanaraw x'għandek.
Carlos għandu. Mela, it-tolli polvere kazamija, minn għandu pali jon kella naqdu l-pal. Ejja, malaj. JJ. JJ għandu, malaj, ħaffulu. JJ għandu le, dak huwa, ħannara naqra xi ma narax mill-bot, mela il-concentrate freshener, ok? Le, mux dak? Karen? Mela, Karen għanda, le, l-floor wash kazamija, le. Ejja, namlu par. Mario għandu l-window cleaner. Mela Robert, għax kolla semmejt. Robert. Window cleaner, għarajt għal-ġazel, Mario. U Mario, naraw il-Mario. U Mario għandu, għavja xajn jihdeġa, window cleaner prosa għat il-par, ma' xalik Toni. U jint għandek il-prodotti kazamija. Proset. Grazzi l-ġazman li kimmana. Mela, ħankomplu għaddejjin din id-darba. Imissa Karen fil-fat ħanaraw il-miħatat il-verita jew sfida, tlaqna. Isa ħejlu. Tista tkun int. Tizzellu għal-arrejġi lawnek. Niġina ċedilek, Mario ta' ħabib. Mela. Niġina ċedilek. Le, fikom, ħbib ħanejlek. Robert! X'nażlu, Robert? Sfida. Sfida Robert ukoll, Karen tiftaħ l-sfida, ħalli naraw xem propju għal Robert. Tilu bil-mod. Għamel 10 push-ups jew 10 sit-ups. L-inti preferi? Push-ups. Tittamilhom sew, ma mela. Fidejja. Tlaqna, jitla il-ħin u jitla il-push-ups. Ejja, trainer, Ejja, eġra minnem, għafas iktar izzel, ejja, bella dak id-dar, għarra ġisemet rabbi, jisem għazajjerna roħra, Għamil ġimidej. Għamil, għamiltom, l-axar 10, ejja, wieħed, tnejn, enzel minnem, Bil-mod, miskin. Proset. Mux 10. għamil xiklet mija. Danek orrajt? Tajjeb, okej, mela. Għalla ħares it-sejner tijak, il-ek għax ma mux iktar nitrejja kiku. Għalek. Mela, ħankomplu din id-darba immis issa ħnadnilkom li għanna fil-matħelu ħafna ta'kom wara l-kwinti. Tiddu naraw, ħanaraw anki atturi oħra wkoll mill-inkwilini ta' xieġu wara l-kwinti tlaqna. Surprise! U le, xitfall! Taw kallek ġo għandikru. U flok jirringrazzja l-għalli li telqit wem, mara, spiċċaj inawa, ruħi qalbi. Ħanerġa. Ħanerġa. Mela, mara, u flok. Le, ta' ma sibnijom, xu għem minni jettajlek ruħi qalbi. Sorry. Il-mużika. Le, da sorry. Busni. Les, doppju ka Fortnite. Grazzi, George. Isumma. Ma nanx nieqaf fajdi jen laqas il-lajn qas nejda ma naf. Ġubja ħasra qatt ma smajt bih, George, int kultan iżak qatat. Terġa' ħaġa waħda moħkom. Dik min hija? Dik oħti. Oħtok. Stenna. Ġer. L-iktar. Nix mandiġ nobżo. I can't help it. Titbusni. Sekonda. Zanejt l xkelli, irringrazza l-mulej li ma jgħatx il-pulizija l-lejla. Zanejt l xkelli, irringrazza l-alla ma rrapportajt l il-pulizija l-lejla. Ħatilaba tal-fidilu tgħid li l-ajjat ma kienx ġej minn hawn l-lejla. Ħatilaba tal-fidil u tgħid li l-ajjat ma kienx ġej minn hawn dal-lejl. Terqu fl-aħħar. Balla jintu għabissi kif statni. Ma nistax noqgħod minn arseli tiegħi. Ma ċamilt ħażin, Xamilt ħażin għajt.
Proset. Grazzi lil Dark Productions u kol ta' dak il-filmati vera ħelwinek u wara l-kwinti. Mela, ħanilabu il-loba, kolla ħattu xizballi u ieħor, ġifieri ħadd ma tkellem fil-bidu. Mhux taf xejn ħadd ma tkellem fil-bidu. Ma ma tittarak minn kellu iktar filmati. U min kien? Keren naħdemu. Kienet vera, kien hemm erba' tiegħi. Sjalli, sjalli, titruħu iktar żbalji. Żbalji ta' ma tantx tuħu, iktar naħseb li jiena fimni naħseb ħanitfattort fuq jiena nieħu ħafna Mela, żbalji wkoll. la tuħu l-żbalji ħadla fil-logħba ma' Nessa tal-Gustino, Mario u Robert u mija ħalabu l-logħba tal-Gustino li tidu tagħmlu għadan. Għandkom il-gallettini Gustino u lekku tidu tagħmlu torri bil-gallettini. Tu jkunu differenti, tibqgħu dejjem minnu ta' sħiħa, ma tridux tieqfu. Fuq xulxin. Min ħajamel l-itwal torri, stenna, min ħajamel l-itwal torri, serbaħ il-logħba tal-lum. 3, 2, 1, minuta titlaq issa, tlaqna! Jiftħu l-pakket tal-gallettini, naraw min se jagħmel l-itwal torri. Attenti għax meta tażlu l-istess, titibqgħu għaddejjin sal-aħħar, jiġifieri jaqgħu fl-aħħar dik li jiġri fil-logħba tagħna. Jien ma missejtek, ta' jibda jwaħħal fija. Le ma fdidu waħħal. Mela, fadalkom 34 sekondi, komplu għaddejjin, 34 sekonda propju issa 30. Tidu tagħmlu gallettina fuq gallettina biex tagħmlu l-itwal torri. Min se jagħmel l-itwal torri bil-gallettini? Petti, kol. Tlita ġoħal u waħda fil-plat qed jagħmel it-torri, tibqa' għaddej mhux tiekol. Għax huwa ħoblok, mela, 7, 6, le tibqa' għaddej sal-aħħar. Tibqa' għaddej sal-aħħar, 2, 1, 0, skada l-ħin. Nieqfu hemm. Interessanti llum, ħannafu l-boros. Mela, ħanibda. Għandna ħata Robert. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Issa ħudu miegħek il-pakket. 10 gallettini torri ta' Robert. Ta' Mario. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parità! Proset, parità! U għalek rebħu 2. Mux vera, proset ħafna. Ejja, mlura f'foskom mela. Aħna, mela, hudu. Bil-mod. ħankunu ma'kom. Ġuħankom, isma tmajnikomx. Għanna l-ikel u koll, għanna l-ikel ta' James Caters u koll, li għati l-ikel kullħat hawnhekk propju lil-ħabib ta' jkunu maħna. Ħankunu ma'kom minna unuftitiħor u koll għanna sorpriza, ħanaraw min ħajkun ir-rebbieħ finali tal-logħba tagħna Verità u Sfida llum edizzjoni Inkwilini, dan kollu se tkunu tafuh minn hawn u ftit sekondi oħra bqgħu magħna. Lura maħna fadanna l-axħar ftit ħin mal-inkwilini, kif tħossukom? Tajjeb. Mela, fil-fat vera ħadna għos, pero sta nil-qamijaj lil wieħed mill-imħuħ tal-inkwilini u kif ukoll l-awtur. Natuħ merba. Naqbala lil David, natuħ merba fuq siftek. Kif għana, David? Kolossew, grazzi li għatmana. Fil-fat, daj kunem kaz gwir. David tafuħu kolax u għattur, pero fil-fat, inti tikteb l-inkwilini, mill-produtturi nistajdu hekk, pero ikolli nsaqsik, naf li l-inkwilini ħafna nis involuti, fil-fat minti hemm Mario, hemm Sara, hemm Mojra u xek nsemmullhom minn hawnhekk, pero mill-iktar itik hekk battikati. Battikati mill-atturi u minn. Mill-atturi u. Battikati mill-atturi, ħans semmi xaħat minn daw prezenti Kerin, minħabba l-availability. Kerin? Ma mandiġ tort ħabba xogħol u studio ġifieri għalek. U l-iktar persona li kun jaf il-linji? L-iktar persona li kun jaf il-linji kelma b'kelma u ġili jikkorreġi li kolli l-skript qoddimi huwa Robert. Ukoll, Robert huwa dak it-tif hekk. Le mhux inti Mario, żgur. Jiena fil-fatt Mario u Carlos Belħuni jiġu dak il-ħin jaqraw l-skript darbtej ġifieri u jitilqu mill-ewwel.
Jina, meta tqajna saqsejtu koll lil-David, tipo, minħabba li tirrex, ta' ma tħossokx li, alright, inti tiddereġi u koll inkulini, ma tħossokx imma li jisek kun tixtieq tkun hemmhekk, tkun tixtieq tkun on set bħala attur, minħabba li kollok din il-kapaċità. Tiġri li ħafna drabi fil-fatt u komiċità minkejja li għamil teatru bħala komiku. Television qatt ma għamilt. Ġifieri xi ħaġa li vera nixtieqha, ma il-ħin ma jippermettix. Ġifieri apparti jekk nkunu għaddejjem bid-drama soħrajn, allura mhux dejjem possibbli. Però still nara lilhom nieħu pjaċir għax il-fatt li se nidderiġi sitcom iktar mill-li drama, mill-ewwel burdata tinbidel. Mill-ewwel titħaq, mill-ewwel għandek dak l-element ta' komedi li għamlu konsett, mbagħad iktar. Mhux hekk rajna ħodt minnhom ħaseb wara x'jagħmlu. Isma' jiena fil-fatt fuq rikjesta u nista' ngħid ukoll din is-sena ma rajnih xejn imma għandna il-famuż siġġu tad-deb. Tiftakru s-siġġu tad-deb ta' Siftek? U fil-fatt tal-David għandu s-siġġu tad-deb ta' Siftek, sinji għalli xi ħaġa fuqek. Preparat? Le, ovvja, mela ejja hawnhekk fuq is-siġġu, ara naqgħu s-siġġu tagħna. Kemm jħassa poġġew nies fuq da s-siġġu, għandek l-onur tajt li tiżżanżlu għal din l-iskeda, fil-fatt għandna din l-iskeda ma kellix is-siġġu. Ħalli l-mike fidejk għaliex xi ħadd bat li 4 kelmiet għalik. Tajjeb naqrahom lok? Preparat? Mela. U daw il-kliem jgħidu xi ħaġek. Aziz David, kif ħafna minn nies jafu int persuna tassew speċjali. U għalhekk nixtieq nibda billi nispjega lija David xi tfisser. Devoted. Din il-kelma għandha l-isbaħ tifsira fost kollox. U taf għaliex? Għax ħajtek iddedikajta l-familja li tant tħobb. U onorata ngħid li jien nagħmel parti minn din il-familja żgħira li flimkien qegħdin ngħixu biex ikollna l-isbaħ futur. Achievable. Hemm minni ngħidlek li persuna bħalek qatt ma rajt li dem bravu, intelligenti, li dejjem wasal fejn rid b'saqajh dejjem mal-art. Dave, naf li drama tfisser ħafna lik u naf ukoll li fil-ħajja xejn mhu faċli u trid taħdem u tistinka u tqawwi qalbek bħalma dejjem għamilt. Ħalli bekk il-ħolm tiegħek jibqa' jseħħ. Valuable. Iva, inti bniedem ta' valuri kbar. Jien nemmen fil-ħajja kulħadd għandu rwol speċjali xilab u meta persuna tkun taħdem minn filgħodu sa flaxija, iżda taħdem passjoni kbira, għalija dak jissejjaħ bniedem ta' valur. U l-aktar ħaġa importanti li ma nistax ninsa hija li ħajti għandha valur kbir. Għax iva, emmint fiha. Incredible. Kelma li jekk taqra tifhem waħdek. Iva Dave, inti inkredibbli. Inkredibbli għal mod speċjali ta' kif ħabbejt lilu lill-ibni. Li għal-kemm huwiex ibnek mid-dem xorta waħda stmajtu bħalma dejjem stmajt li żewġ tuliet speċjali tiegħek. Fl-aħħar mhux inqas di għal Diamond. U kif jgħidu, this word says it all. Huwa fatt li għad-dinja inti biss persuna waħda. Iżda Dave, nixtieq ngħidlek li għalija inti d-dinja. Mingħajrek żgur li llum il-ġurnata ma kontx inkun sara lin illum. Kieku t-tieni il-ħin nibqa' nikteb u ma neqafx. Allura provajt insiblek l-isbaħ kliem li bihom ngħidlek kemm għandek għalfejn tħossok onorat. Dave, qabel nagħlaq nixtieq ngħidlek li għandek l-isbaħ tislija minn uliedek Dayton u Danica u jgħidulek li jħobbuk ħafna. Kont hemm għalih u fuq kollox tista' tgħid ukoll illi kont persuna speċjali anke għal ibni Xejden li jgħidlek grazzi kbira tal-li dejjem kont hemm. U stmajtu perfettament daqs uliedek. L-aħħar u mhux l-inqas nixtieq ngħidlek li m'hemmx kelma biżżejjed li ħaqek tieħu biex nirringrazzjak ta' dak kollu li għamilt miegħi. Inħobbok Dave. Inħobbok infinitament. Dejjem tiegħek Sara. U nagħtu merba lil Sara ġiet hawnhekk magħna tolbok tqum. Ekki u għandna wkoll lil Xejden hemm marhom. Lew ta' vera, grazzi Sera, xi tgħidlex? Bla kliem. U jkolli ngħid li
tarra script writer aħjar minnu naħseb. ħafna. Hello, Shadin. All right. Grazzi ħafna sera. Nixtieq ngħidilkom xi ħaġa wkoll aħna soltu nbidlu ħafna nirranġaw konna litri meta konna nagħmlu litri, però ta' sera ma stajna nbidlu xejn għaliex kull kelma li kitbitha wkoll anke Malti tajjeb għalkemm żied bl-Ingliż il-kelma David, imma ngħidlek vera proset dinja tiegħek ħoża għax għandek vera biex tiftaħar. Grazzi l-David, grazzi l-Sara, grazzi ġieli li kontu magħna. Tolbok tersaq l-emmek, grazzi ħafna. Proset, thank you ħafna David, grazzi. Mela, ħankomplu għaddejjien minn ħaġa all right intom hekk. Min emozzjoni issa ħalli nkomplu għaddejjien waqt. Hux vera, ma klim sbieħ li jaffetwaw. Ħafna. Mela, qed nara l-Marja hekk għall-ewwel darba. Mela. Waħdek li Marja. Ħanaraw iż-żewġ persuni li ħaniddeterminaw l-overall winners illum waqt dan sibtek. Min huma tlaqna? U għatilabu l-axħar loba. Iż-żewġ persuni u maħatlif Carlos u Mario, okej, mela. Ma kellix dubju hawnhekk, mela li ħanamlu, jew law ħatilabu l-logħba tal-Meżawda Milano. Ton, jagħmilha, ton. Mela, li ħatamlu dan, għandkom hekk in-nail polish u tħossukom vera hekk faqa li tafu tagħmlu nail polish u ħatamluhom fuq Toni. Wieħed delete u ieħor delete. Mela ħajkun l-iktar kreattiv se jkun ir-rebbieħ uffiċjali ta' Verità jew Sfida edizzjoni Inkwilini. Tlaqna jitla' li issa, mela. Il-minuta titla' issa, moħħkom hemm. ħanaraw naqra min se jkun l-iktar persuna illi ħatamel id-dwifer kif suppost. Min ftit ħan iltaqgħu ma' Luis Doneo, ma' Lucia minn Strada Stretta fejn ħanurukom xena esklusiva ta' x'se jiġri nhar it-tnejn minn Strada Stretta u anke wkoll għandna l-VIP House ta' Gaja Kawki u ħanitkellmu wkoll anke ma' Gaja x'inhi tagħmel bħalissa illi kif għadna l-ewwel Gaja qed tikber ħafna. Mela, 26 sekondi tilqu għal din il-logħba, min se jnexxielu jirbaħ 16 sekonda. Daw moħlin. Bravi, beħeton. L-aħħar 9 sekondi. Qabel twaħda bil-lamini, sa jim lamini. 3, 2, 1, skada l-ħin issa. Mela, dinja ta' Carlos. All right. Provajt nil-mixja jien. Dinja ta' fejdja. Mela dik li qed taraw hija ta' Mario. All right. Dik ta' Mario. U din ta' Carlos. Proset imma nexxilkom eħe. Mela, min ħajċafċaf għal naħa ma jċafċaf għal naħa l-oħra. Ibdew ċafċfu għal Carlos. Iqfu għal Mario. Reba! Il-Verità jew Sfida tagħna llum. Carlos! Proset! Tal-ftit imma rebaħu! Proset! Grazzi Mario! Titolkom tibdu foskom mela. Għalikom kolla li kontu maħna, għandkom Ikel, grazzi l-James Caterers, Chirizo Snacks, għandkom u koll Fjura, grazzi l-Romano Kassar, bxittu partner ta'kom, għandkom u koll Borza Mimlija ħelu, grazzi l-Dylan's House of Candy. Umba tal-Carlos, għandek voucher man razzet l-antik, Ikel man James Caterers u koll, Chirizo Snacks, għandek u koll Fwiha, grazzi Poland Waters di Perfumery, għandek u koll Fjura man Romano Kassar, għandek u koll Pizza Petrus, għandek Dylan's House of Candy, Borza Mlija ħelu, u kif u koll prodotti Kazamija u għandek u koll ktib ta' riċetti minn għand Fiorucci, grazzi għat Tardent Co. Dawk huma tiegħek, dawk huma tagħkom, grazzi li kontu magħna, nawguralkom ħafna affarijiet sbieħ. Ta' kemm fil-ħajja personali kif ukoll waqt l-Inkwilini tinsewx il-lejla fuq TVM episodju ieħor ta' l-Inkwilini. Ħafrkom se jiġri f'dan sibtek u għandna ħafna aktar sorpriżi u kurzita ġejja minn ftit ieħor. Kif sirta?